botta u risposta bejn il-Ministru Ian Borġ u l-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera li sfidat li l-Ministru jirrepeti dak li qal fil-konfront tagħhom fil-pubbliku mhux jibqa' jistaħba taħt l-immunità parlamentari biex ikun jista' jagħmel allegazzjonijiet folot. Fis-seduta tal-erba' Ian Borġ qal l-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera qed toħloq konfużjoni bl-inġiniera jgħidu li l-Ministru prova jwassal miżinformazzjoni dwar il-liġi l-ġdida tal-inġiniera biex jagħmel ħsara lilhom. Din l-allegazzjoni jidher li mill-ġdid saret mill-Malta Association of Professional Engineers fejn din l-assoċjazzjoni allegat li qiegħda tgħid b'xi mod il-Gvern qed jaħdem biex titneħħa il-professjoni tal-enġinier asserzjoni kompletament sbaljata, infondata u bil-ħsieb billi tqarraq. Fis-stqarrija l-inġiniera sfidaw il-Ministru Laburista jirrepeti dak li qal barra l-Parlament biex l-Assoċjazzjoni ikollha opportunità fil-qorti tiddefendi ruħha quddiem din il-malafama. Fis-seduta tal-erba' Ian Borġ ma naqas milli attakka wkoll lid-deputat Tony Pezzina li tkellem dwar l-inġiniera fis-seduti ta' qabel u kien il-kelliem ewlieni li ressaq it-tħassib tagħhom fil-Parlament b'appell għal diskussjoni. Niskanta kif joħroġ b'dawn iċ-ċuċati. Intant, fl-istess nifs il-Ministru Ian Borġ qal bosta drabi li ma jridx jidħol f'kontroversi u li għandu ħafna x'jagħmel. Jiena għandi ħafna fuq il-platt għandi ħafna x'nagħmel u m'għandi ebda skop li noqgħod nivvinta xi emendi minn żnieti. L-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera qalet li kien ikun aktar għaqli li jsejħilhom għal konsultazzjoni qabel ma jagħmel xi diskors bħalma għamel fil-Parlament l-erba' wara nofsinhar.